Franco De Bono jerġa' jiddikjara li se jastieni mill-vot fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li titlob għar-riżenja ta' Ostingat b'rabta mal-falliment fir-riforma fit-trasport pubbliku. Il-pożizzjoni tad-Deputat Nazzjonalista se tkun għal darb'oħra diskussa fl-Eżekuttiv tal-Partit f'laqgħa oħra għada wara dik tal-Ħamis li għadda. Mal-ġurnal jinsisti li mhux se jkun man-naħa Ostingat, mhux biss għan-nuqqasijiet fit-trasport pubbliku li qed ikollhom effett negattiv fuq eluf ta' nies u kostitwenti. Iżda wkoll għall-attitudni li l-Ministru Ostingat ħaq fil-kwistjoni kollha tar-riforma. Il-problema mhijiex l-arriva għal id-Deputat Nazzjonalista għaliex din il-kumpanija kellha suċċess f'pajjiżi oħra. Franco De Bono semma kif Ostingat ħabbar il-5 bidla fir-rotot tat trasport pubbliku jumejn biss wara d-dikjerazzjoni li għamelu dik li se jastieni mill-vot fuq il-mozzjoni tat trasport pubbliku. Id-Deputat Nazzjonalista tem jgħid li Ostingat m'għandux ikompli imbarazza lill Partit Nazzjonalista lill-Gvern u lill-pajjiż u għalhekk għandha tintrafa r-responsabilità politika.